L-Assoċjazzjoni Nazzjonali tas Segretarji Eżekuttivi tal-Kunsilli Lokali u Reġjonali l-ANSEK organizzat konferenza annwali li fiha ġiet diskussa l-Viżjoni Strateġika Nazzjonali tal-Gvern Lokali li ġiet imnedija riċentament. Il-konferenza ħabtet ukoll maċ-ċelebrazzjoni ta' 30 anniversarju ma' twaqqif tal-Kunsilli Lokali. Waqt il-konferenza ġew diskussi diversi temi permezz ta' workshops fuq it-temi li jiffurmaw il-5 pilastri ewlenin li fuqhom tfasslet il-viżjoni strateġika. Dawn jinkludu l-ambjent, ir-riżorsi reġjonali għall-kunsilli lokali u l-governanza tajba fost l-oħrajn. Dawn id-diskussjonijiet fi gruppi tmexxew minn medjaturi li jispeċjalizzaw f'kull tema diskussa. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli sostniet fuq l-importanza ta' dialogu kontinu bejn l-imsieħba tal-Gvern Lokali, speċjalment issa li ser jibda l-proċess tal-implementazzjoni tal-Viżjoni Strateġika Nazzjonali tal-Gvern Lokali. Inħarsu l-qudiem issa sabiex nibdew nimplementaw din il-viżjoni strateġika għal-ġid tal-Kunsilli Lokali fuq kollox għal-ġid ta' residenti Maltin u Għawċin. Intant, min-naħa tiegħu il-President tal-ANSEK Paul Gatt fakkar fil-konsultazzjoni wiesa li saret mal-imsieħba kollha, inkluża l-ANSEK. U qal li s-Segretarji Eżekuttivi tal-Kunsilli Lokali għandhom jaraw li jixprunaw il-bidla favur il-Viżjoni Nazzjonali. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Joyce Demek, id-Direttur Ġenerali tal-Gvern Lokali Natalino Attart u l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava.